Matul dawn l-aħħar jiem Malta ospitat konferenza tal-ogħla livell dwar is-sajd sostenibbli fuq skala iżgħar fil-Mediterran u l-Baħar Iswed. Dan sar sabiex ikun imħares l-interess ta' sajjieda żgħar li f'Malta jagħmlu l-maġġoranza assoluta tas-sajjieda. Malta kienet il-pajjiż biex ngħiduha li laqat il-pajjiżi kollha tal-madwar il-Mediterran, pajjiżi kemm mill-Ewropa, pajjiżi Ewropej, pajjiżi membri Stati Ewropej, kif ukoll pajjiżi li ġejjin mill-Afrika. Dawk il-pajjiżi ovvjament li jmissu mal-Mediterran. U lan huwa sabiex niddiskutu is-sajjieda żgħar small scale fishermen li Malta rridu ngħidu dawn is-sajjieda jagħmlu għal 93% tas-sajjieda kollha. Fit-tmiem il-konferenza ġie iffirmat pjan ta' azzjoni reġjonali dwar is-sajd artiġjanali li ħajidħol fis-seħħ tul l-10 snin li ġejjin. Il-Kummissarju Ewropew spjega kif dan il-pjan huwa importanti ħafna għal dan ir-reġjun għax għandu sfidi partikolari. Għall-ewwel darba qed nagħmlu pjan għal dan ir-reġjun fejn ġie committed, fejn ikkommettew ruħhom il-pajjiżi kollha tal-Mediterran. X'se jindirizza dan il-pjan? L-ewwel nett il-pjan qed jindirizza l-aspett bioloġiku tal-ħut kif se nagħmlu x'miżuri rridu nieħdu biex nimpruvjaw insaħħu li l-ħut ma jispiċċax, ma jinqeritx. Minn barra l-aspett ekoloġiku dan il-pjan qed jgħin lis-sajjieda mill-aspett ekonomiku u dak soċjali. Qed iħares lejn l-aspett ekonomiku kif se ngħinu lis-sajjied jagħmel iktar profitt mill-qabda tiegħu billi nżidu l-added value, billi ngħinuh li l-kwalità tal-ħut iżomma tajba, u t-tielet qed inħarsu wkoll lejn il-lat soċjali. Intant kelliem għall-Kummissjoni tas-Sajd fil-Mediterran u WWF esprimew is-sodisfazzjon tagħhom lejn il-fatt li bis-saħħa ta' Malta dan il-pjan seta' jiġi ffirmat li huwa l-ewwel ftehim li sar b'mod reġjonali. Huma saħqu li l-pass li jmiss huwa li jaraw li dan il-pjan jiġi implementat mill-Istati Membri.